Iknatu bidwa tifħir ta' sbieħ il-jum, illum l-erba tal-ewwel ġimgħa tal-Avvent. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-Mulej, ħanajtu bil-ferħ lil blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u il-Mulej, Sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhom mal-qijan tal-ard, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-Mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Għal 40 sena dont nistmellu dan in-nisa lu jinet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġej is-Sultan il-Mulej ejjew nadurawh. Leħen qawwi qed jinstema' biex ikeċċi d-lamijiet, ejja ndwarbu t-tewdin fieraħ, Kristu ġej f'daw l-ismewwiet. Tqum fuq tagħha ruħna mħedla, teħles mill-ġerħat ta' dnub. Ġaet tiddi kewba ġdida, dalwaqt l-għadu jkun melub. Il-ħaruf mibgħut mill-loli, ġej jħollna minn kull dejn. Nitolbuh bl-ilfieq u l-biki, nagħti l-maħfra iħennu jgħin. Biex fit-tieni miġja tiegħu, bl-art imwerra taħt riġleħ, ma narawx iqis ħtijietna, imma jressaqna btieba leħ. Glorja l-Missier fil-għoli, rebħ lill-Liben kull tifħir, lill-Ispirtu kif jistħoqlu, issa u dejjem hekk isir. Amen. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Il-ħażin ifesfes lil ħażin fih qalbu, m'hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh, għax hu jiddandan bil-fehma tiegħu, li Alla ma jsibx fih ħtija x'tismell. Kliem fommu kollu u gideb, ma jimxix bil-għaqal, ma jagħmilx il-ġid. Fuq friexu jaħseb kif se jqarraq, triq ħażina qabad, ma jwarrabx dak li hu ħażin. Mulej, sa smewwiet tasal it-tiba tiegħek, sa sebħ il-fedeltà tiegħek, mola smewwiet il-ġustizzja tiegħek, dar bla il-ħaq tiegħek. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek u Alla, għaddel ta' ġwenħajk jistkennu wliet il-bnedmin, bnedmin u bejjem intejnhom Mulej. Jixbgħu bil-ġid tad-dar tiegħek, tisqihom ix-xmara tal-għena tiegħek, għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja. Fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tieba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' min hu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuq ir-riġel il-kburi, ma titfanix il-barra qiegħed il-ħażin. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu l-ħażen, intefgħu l-isfel u ma jistgħux iqumu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Mulej kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u f'saħħtek. Inġġiwanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi, għolluh u sejħu lill-ismu, għax il-Mulej u Alla li xejjen il-gwerer, min idejn l-edewwa ħelisni. Nanni lil-Mulej Alla tiegħi għanja ġdida,
mulej kbirint u msebbaħ tal-għaġeb u f'saħtek, lilek jaqdu l-ħlejjaq kollha. Għax int kellimt u huma saru, intbat l-Ispirtu tiegħek u huwa għamilhom. Ħadd ma jista' jieqaf lill-leħen tiegħek. Jiteżżu l-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra, jinħalli l-ġebel bħax-xama quddiemek. Imma int tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbir u għal dejjem min għandu il-biża' tal-mulej. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej kbirint u msebbaħ tal-għaġeb u f'saħtek. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha ċaxfu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej l-olju tal-biża', sultan kbir fuq l-allat kollha. Irażżan il-popli taħtna u l-ġnus qiegħed taħt riġlejna. U jażlinna l-wirt tagħna, il-kburija ta' Ġakob il-maħbub tiegħu. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Għax Alla s-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu l-kbarat tal-popli, mal-poplu ta' Alla ta' Abraham. Għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art, u fuq l-għoli ħafna fuq kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Ix-xebba issirhom u jkollha iben, u ssemmih Emanuel, baqta u wasel jiekol biex jaraf iwarrab il-ħażin u jażel it-tajjeb. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej, u s-sebħ tiegħu ifex fuqek, jiddi il-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Ġej warajja minnu aqwa minni, u jien ma jistħoqlix inħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżuru jifdi l-poplu tiegħu, u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma wiegħed fl-imoddi fom il-profeti għaddisin tiegħu biex isalvana mill-għedewwa tagħna u minn idejn dak kollha li jobgħoduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jagħtina, li meħlusin minn idejn l-għedewwa tagħna, naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli biex tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġej warajja minnu aqwa minni, u jien ma jistħoqlix inħoll l-qfieli tal-qorq tiegħu. Il-Verb ta' Alla rid jammar fostna biex naraw il-glorja tiegħu. Mimlijin bil-ferħ u t-tama ngħidulu, kun magħna Emanuel. Prinċep li taħkem bil-ħaq u dritt, għamel ħaq lil-foqra u lil-maħqurin. Sultan taslim li tbiddel ixwapel f'sikek tal-moħriet u l-lanes f'imniġel, biddel lejra f'imħabba u l-inġustizzji tagħna f'maħfra. Int li ma tiġġudikas kont ma jidher fil-għajnejn, aħfer lil dawk li huma tiegħek. Int li ġej fi sħab b'seta kbira,
Għamel li ma jkollniex għax nistħu meta nidru qudiemek. U issa fiskiet jew resqu talbna l-missierna tas-sema jew b'kuraġġ resquhom permezz ta' Omna Marija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej Alla tagħna, ħejjilna qalbna u l-qawwa tiegħek biex meta jiġi Kristu ibnek ikun jistħoqilna noqogħdu miegħu fil-mejda tal-ħajja ta' dejjem u nirċievu minn idejk l-ikel tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum edin nofru di l-Quddisa
għal-Ruħ Giuseppe, Giulina u Edmund Buġeja. Willum fil-Vanġelu ser niltaqgħu ma' Ġesu li jfejjaq u jaqsam il-ħobs. Ejjew nitolbu l-Mulej biex f'din il-mixja li bdejna tal-Avvent ikompli jfejjaq lilna minn kull mard kemm fiżiku, kemm mentali, kemm morali u mhux biss lilna, il-relazzjonijiet fil-familji tagħna kif ukoll is-soċjetà. U biex nitħejjew tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, Mulej ħnina. Int li mitt fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna l-bib tas-sema, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, ħejjilna qlubna bil-qawwa tiegħek biex meta jiġi Kristu ibnek ikun jistħoqilna noqogħdu miegħu fil-mejda tal-ħajja ta' dejjem u nirċievu minn idejk l-ikel tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib ta' profeta Iżajja. Dakinhar jagħmel il-Mulej tal-eżerċiti għall-popli kollha fuq din il-muntanja mejda bikelfin, mejda b'imbejjed ħelwa, blaħam imsemmem bil-mudullun u mbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha, għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus. Jeqret il-mewt għal dejjem, jixxotta sid il-Mulej dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassar l-għajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha għax il-Mulej tkellem. U dakinhar jgħidu dan hu Alla tagħna fih ittamajna li salvana, dan hu il-Mulej li fih ittamajna, nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu għax id il-Mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-Mulej. Nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj, nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Il-Mulej hu r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni, hemm hu irejjaqni. Nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu, imqar jekk nimxi fwiet mudlam ma nibżax mirsara għax int miegħi, il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma iwensuni. Nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Miegħi iva jimxu t-tieba u ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Nammar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Alleluja, alleluja. Ara, il-Mulej ġej biex isalva lill-poplu, ħenjin dawk li huma lesti biex jilqgħuh. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu mar ħdejn il-baħar tal-Galilea, tala fuq l-għolja u qgħad bil-qiegħda hemm. U bdew resqin leħ ġemgħat kbar ta' nies li kellhom magħhom tsopob, omja, persuni b'diżabilità, imbikmin u ħafna oħrajn. U qegħduhom f'riġlejh u fejjaqhom. Hekk in-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu, il-persuni b'diżabilità qawwijin u sħaħ, it-tsopob jimxu u l-omja jaraw u bdew jagħtu glorja lill-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ lid-dixxiepli tiegħu u qalilhom:
nistħajjilhom li dawn in-nies għax ġejlhom 3 ijiem miegħi u m'għandhom xejn x'jieklu. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmorrux iħosshom ħażin fit-triq. Qalulu d-dixxiepli, f'deżert bħal dan minn fejn se nġibu ħobż biżżejjed biex inxebbew kotra kbira. Ġesu staqsihom, xi kemm għandkom ħobż? Qalulu, 7 u ftit ħut żgħir. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-ard. Ħadd 7 ħobżiet u l-ħut, radd il-ħajr, qassamhom u tawhom lid-dixxiepli. U d-dixxiepli newluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba u ġara lil bxejjeġ li fadal 7 tiqfief mimlija. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu tal-lum jinkoraġġina fil-mixja tagħna nistgħu ngħidu b'żewġ aspetti. L-ewwel qabel kollox Ġesu kien jilqa' u kien jersqu lejh in-nies nistgħu ngħidu kollha, b'mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin f'xi diffikultà. Fih kienu jsibu s-serħan tagħhom. Hawnhekk il-Vanġelu jagħtina lista t-sopop, l-omja, persuni b'diżabilità, imbikmin u ħafna oħrajn. U għalkemm kellhom dawn id-diffikultajiet sopop omja, xorta kienu lesti li jħallu kollox, kif qed naraw mill-istess Vanġelu kienu l-barra mill-belt, ġifieri dawn ħadu battikata, għamlu mixja kbira, għamlu vjaġġ twil. Min mar waħdu u minn forsi talab l-għajnuna tal-oħrajn. U dan għaliex f'Ġesu sabu t-tama tagħhom. U mhux hekk biss, Ġesu imbagħad kif jgħidilna l-istess Vanġelu ħallas tawhom lura dak l-isforz li għamlu u dak l-isforz li għamlu inbidel f'libertà. U din l-ewwel tagħlima li nistgħu nieħdu minn dan il-Vanġelu. Li l-mulej qisu jippretendi li aħna nagħmlu dik il-ftit tagħna biex ifejjaqna, jippretendi li aħna nagħmlu l-ewwel pass. Ġesu tant iħobba l-libertà li anke biex infiequ ma jaqbadx u jfejjaqna hu, imma jħalli lilna nieħdu l-inizjattiva. Din karatteristika ta' Ġesu li tiġri wkoll fi bnadi oħrajn. Kien hemm l-episodju ta' dak l-ama. Ġesu ma jaqbadx imur fuqu u jfejqu għala volja jaf li hu għami, imma jistaqsih, jgħidlu tridni, infejqek, u dak iwieġeb iva. Allura din l-ewwel tagħlima jekk aħna qegħdin f'din il-mixja tal-Avvent u ninnutaw li hemm xi affarijiet fil-ħajja tagħna li forsi aħjar nirranġawhom jew affarijiet li forsi aħjar nevitaw li ma jkollniex u jista' jkun fil-ħajja personali tagħna, fil-familja, fil-knisja, fis-soċjetà, importanti l-ewwel u qabel kollox nagħmlu dik il-ftit sforz tagħna billi nirrikonoxxu dik id-diffikultà u billi wkoll nersqu b'dik id-diffikultà quddiem Alla. Imbagħad it-tieni parti ta' dal-Vanġelu tagħtina wkoll karatteristika oħra. L-importanza li aħna nofru il-ftit tagħna biex Alla mbagħad fuq dak u b'dak il-ftit jagħmel mirakli kbar. Ġesu xejn ġie fit-tieni parti biex jitma' lil dawn in-nies kollha ma qabadx u għamel miraklu fl-arja. Imma pretenda li jagħtuh il-ftit li kellhom li kien kollox tagħhom, il-5 ħobżiet u l-ftit ħut, u b'dawk il-7 ħobżiet u ftit ħut Ġesu mbagħad tama' ammont kbir ta' nies. Issa dawk il-ftit ħobż u ftit ħut nistgħu ngħidu li kienu s-sigurtà tagħhom, bihom id-dixxiepli setgħu jitrejqu. Però Ġesu ippretenda li joffru dak kollu li kellhom is-sigurtà kollha tagħhom u x'intawa l-Ġesu bija għamel ġubijiet kbar. Ejjew nitolbu l-mulej ukoll li l-un jagħtina l-qawwa, l-erf u l-grazzja
biex meta jitlobna xi ħaġa għalkemm tidher l-uniku sigurtà tal-ħajja tagħna ma nabżgħux nagħtu ilu. Għax fuq dik il-ftit u b'dik il-ftit huwa jista' jagħmel ħafna. Għalhekk jew issa noqogħdu fi skiet u nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja biex l-ewwel qabel kollox ma nibżgħux immorru qribu meta nħossuna batuti meta nkunu f'xi diffikultà u ejjew ukoll nirriskjaw kollox miegħu għax hu bil-ftit jagħmel ħafna. Fi skiet nitolbu fuq dan. Wissa nqumu bil-wifqa u rresqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbuk Missier Ħanina għall-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti għal dawk kollha responsabbli mill-istruttura tal-Knisja biex fuq l-eżempju ta' Ġesù ma jibbażawx fuq is-sigurtà umana imma l-Knisja tkompli titgħallem tafda fil-providenza tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin ukoll għall-mexxejja tal-pajjiżi għal dawk kollha li huma responsabbli minn oħrajn biex dejjem jersqu lejk għal fejqan soċjali. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin għalina l-koll biex qatt ma nibżgħu noqorbu lejk meta nħossuna f'xi diffikultà jew f'xi dnub. Nitolbu. Għatina l-kuraġġ Mulej ukoll biex nofrulek ix-xejn tagħna il-ftit doni li inti tajtna b'tama li bħalma kattart il-ħobs tkattar dak li natuk. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħanin ukoll il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju u dawk li qed segwuna permezz tal-internet. Nitolbu. U issa fi skiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li intatina fis-sema. Bi Kristu Sidna il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lill-Mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dieħer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej
Osanna fl-ola ta' smewit. Għaddis ta' sewint mulejn tilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk da' l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxib li tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tijek mulej, nxandru bil-feħl għaw minn tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Ġusepp, Ġulina u Edmond, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek għalla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru bil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu mulej il-ħlina tijek biex f'din l-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.